l-ikbar spettaklu jkompli hawnhekk The Entertainers minn hawnhekk nirringrazzja l-daw kollha li qegħdin jibgħatu l-messaġġi, grazzi ħafna ovvjament bħalma taf u qed nantiċipa minn ħin ieħor waqt il-programm tagħna. Illum għandna ħafna premijiet x'intrebħu, speċjalment għandna ħafna premijiet stilla jistgħu jkunu tagħkom biss jekk intom tibgħatu SMS fuq 50614997. Bħalma tafu waqt The Entertainers anke tul l-iskeda kollha. Kemm stajna l-programm tagħna kien ta' pjattaforma għal kull materjal li ħareġ minn kull artist Malti u llum mhux binqas. Propju miegħi għandi r-rebieħ ta' il-kanzunetta Maltija li għadna kemm segwina, ovvjament issa ormai smajtu biha. HARSA BISS għandi lil Glen Vella. Kif għandna Glen kollu sew? Sellimlek. Grazzi ħafna tal-qgħat l-istadina. Sellimlek u grazzi wkoll tal-istadina. Ekku, minn qalb. Ovvjament, hija il-kanzunetta rebbieħa, però mill-festival hawn ovvjament kien hemm isu tluq ieħor għal din il-kanzunetta, u ġvera. Li ma kienx konna nammettu ma kienx ħadd ma kienet jistenni dan. Ma kienx fil-pjan. Ma kienx fil-pjan. Imbagħad wara l-festival. Imma kultant hekk jgħidu dak li ma jkunx pjanat, kultant isu jaħdem iktar. Jirnexxi, ekku. Ekku, festival Malta, ħdimna fuq il-video tal-kanzunetta HARSA BISS. Ħankunu qegħdin insegwu llum waqt il-programm tagħna wkoll. Grazzi ġbir hekk, kienet esperjenza ħelwa ħafna, jiena mhux wieħed dak li noħroġ ħafna video. Iva lena. Speċjalment dak tip ta' video li hemm. Ma xtaqt insaqsik din, Glen, ovvjament kulħadd jaf u saqsok diġà mhux saqsik leċitament. Irid joħroġ illum. Tittaqta' lu biċċa. Imma mill-esperjenza tiegħek kemm ilek tuħuss hemm fil-festivals. X'inhi dik il-ħaġa li hekk li tinspirak biex inti terġa' tkun hemm biex terġa' tieħu sem? Step over hija l-mużika fil-verità. Il-mużika u l-kant, speċjalment mużika u inta fiġifieri għax konna flimkien. Mal-orkestra, tinterpreta kanzunetta tiegħek stess oriġinali mal-orkestra. Jiġifieri imma naħseb il-ħaġa li kull kun sebi ħaġa waħda hija l-mużika. Jiena nħobb inkanta, nħobb il-mużika. Relevanti l-kompetizzjoni u kollox. Ekku, ekku. Imma jiena nħobb xi inkanta. Ekku, ekku. U naħseb l-ispettaklu aħna hawnhekk qed naraw il-filmat anke waqt dan il-festival spettakolari. Kienet esperjenza unika kif tajt inti u naħseb tat spinta. Mhux talli il-kantanti li kien hemm fil-festival, naħseb tat spinta u tat pjattaforma għal kantanti oħra li ma kellhomx idea u nkellhom ma kellhomx il-ħajra li jeħdu. Eżatt, eżatt. Naqbel miegħek perfettament għaliex naħseb u bħal naħseb smajt intu wkoll. Kienu ħafna kantanti li forsi joqgħdu pass lura. Kienu dubjużi. Taf kif ġifieri u issa dak li rajna u titqis konna bl-udjenza wkoll, ġifieri kellna spettaklu mingħajr udjenza wkoll kien spettaklu sabiħ, faħseb huwa. Ekku. Sakemm qed nitkellem qed naraw grazzi għal direzzjoni tagħna. Imnieħri kbir wies. Huwa punt ta' tluq għal affarijiet oħra Glen minn issa l-qudiem il-fatt li speċi ta' speċjajt hemmhekk? Hemm ifimni jien, jiena speċjalment il-ġurnati iktar u iktar. Palissa tingawdejt il-moment ta' mużika dak iż-żmien. Issa tingawdek il-moment tal-video. Jiġifieri nixtieq li ħarsa biss matul din is-sena. Għandi pjanijiet oħra x'nagħmel biha jekk nixtieq nesperimenta ħafna biha. Ma tantx qed inħares ħafna fil-futur jiena, nħobb qed ngħix ħafna l-moment. Ġifieri, issa wax qed nikber tajjeb ġifieri. Qed tikber inti ħsara jien. Le minti. Xin ingrazzjamenti li tagħmel Glen, ovvjament kanzunetta hija miktuba mill binna. Filip Vella, il-kompożitur u l-lirika ta' Joe Julian Farrugia. Kif qed ngħidlek ningawdi ħafna s-sija tal-video bħalissa ġifieri. Kien video interessanti ħafna li x'kien one shot video. Ftit xi ħaġa fuq il-video qabel ma. Kien one shot video, meta qed ngħidu one shot video ġifieri kien tisa' performance. Is-solt normalment naħdmu video u wara ħafna editing. Il-video ta' ħarsa biss. Ma jafx inti kellek tbiddel l-outfits tiegħek sakemm qed iddur il-kamera pereżempju. Pereżempju, dik waħda minnhom. Kienet isa mhux isa performance, ġifieri kellna ħafna rehearsals qabel il-video. Xer minna ġimatajn sħaħ rehearsals non-stop dejjem bil-lejl. Għaliex. Biex joħroġ l-effett. Id-dwal dal-effett kollox bil-lejl. Rehearsals ta' kollox, ġifri kena nis minn backstage, għet neħu, per esempio, għet naraw. Għet naraw silta minn. Silta minn backstage waqt il-rehearsals, imma waqt il-making of that. L-actual shoot, ma setax ikun hemm nies extra bil-forz minn kellu x'jaqsam. U kien performance, ġifri tibda
U t-spicċa e sekk tuħu zbalt tarġa tibda per eżempju. Mill-ġdid. Hija xi ħaġa interessanti ħafna u innovativa. Fil-fatt il-ġbit tal-video kien tliet jiem qabel ma llonċar uħu l-video. Għax wara konna morru niffilmjaw naraw it-tejk u wara nieħdu tejk u nħossuna lehom li hija tajba konna morru nitlu fid-director's room biex naraw ix-xott. Ridu hi tajba di mela nżommu. Mela nżommu. Min nerġa' nieħdu oħra. Insellem minn hawnhekk il-Joseph Kawki u il- Viktor Abela li ħadu paċenza kbira u kienu ġifieri taw ħafna input. Ġifieri konna morru imma ma daqgħet mhuma kuntenti. Ejja nerġgħu nagħmluha, ejja nerġgħu nagħmluha. Glen, sa jkun għantemmuha u ovvjament aħna sa nkunu qegħdin insegwu l-video flimkien. Grazzi. Aħna fissa mit-tim ta' produzzjoni nawguraw lek grazzi, grazzi, ingrazzi Spiteri Lukas Entertainment ukoll tal-opportunità tal-istudentuni għaliex ovvjament mhux grazzi għalikom. Ma nistgħux nmexxu u nippromovu l-mużika Maltija. Jiena sa nħeġġeġ dawk kollha qegħdin segwuna sa jiftħu idnejhom u għajnejhom ħansegu il-video mużikali ġdid ta' Glen Vella ħarsa biss. Sena li dawn mixew fit-tixit l-ħina dej. Jarak ftit ħina li nagħtnej. Jekk ma tistax ibatli messaġġ nifhimha s-sitwazzjoni, ipprova ġa ħadd nix nibqa' nistennik. Ħarsa biss inkun tiegħek it-tellan il-fuq minn il-art. Saharni, kif mill-ewwel darba saħart, ebda rabtiet ma jelbu dqan ilidna. Dak li tfisser għalija, skulli ħadd ma jibu li fien, qalbi tfawar, fjamma li titħeġġeġ nirien, qatt ma nkun jien tas meta nkunu bejn idna. Darba li tkun hawn ħefa kbira kontra l-ħin. Jitwaħdu n-nifsijiet suritna melusi. Fuq sparti nħossu ftejk mixtieqin. Xewk xewk is-sensazzjoni. Idejk iż-żers u fuqi bħal xemx. Ħarsa biss inkun tiegħek it-tellan il-fuq minn il-art. Is-saħarni kif mill-ewwel darba saħart, ebda rabtiet ma jelbu dqan ilidna. Dak li tfisser għalija skulli ħadd ma jibu li fien, qalbi tfawar fjamma li titħeġġeġ nirien. Kadda kem segwina l-video mużikali ta' ħarsa biss, sa' neqpaw propju mill-Festival Kanzunetta Maltija.